Albert Borch twieled fl-1950. Miżżewweġ lil Marguerite Neku Xkieri u għandhom żewġ titfal, Marta u Samuel, kif ukoll żewġ neputijiet, Skyler u Raven. Albert Borch igradwa b'aċellerat bl-onuri mill-Università ta' Malta fl-1972 u għamel sena jaħdem mal-Kummissjoni ta' Traduzzjoni tal-Għaqda Biblika Maltija fix-xogħol tagħha biex tinqaleb il-Bibja għal Malti mill-ilsna oriġinali bl-Ebrajk u bil-Grieg. Fl-1975 igradwa DLitt fl-Istudji tal-Viċin Orjent mill-Università degli Studji ta' Ruma. Kien ippreżenta t-teżi Elementi per un'ortografija fonemika del Maltese biex juri li l-ortografija tal-Malti tista' tkun issimplifikata b'mod xjentifiku. F'Diċembru tal-1975 inħatar assistent lettur fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta u beda jgħallem il-Lingwistika Ġenerali u l-Lingwistika Maltija. Ta' semu biex il-korsijiet tad-Dipartiment jinqalbu għas-sistema ta' kretti li kienet għadha kemm ġiet introdotta fil-Fakultà tal-Arti u biex jiġu riveduti s-sillabi tal-eżami tal-matrikola tal-Malti fil-livell ordinarju u avvanzat. Fl-1979 igradwa PhD mill-Università ta' Edinburgh bi studju dwar il-kategorija tal-aspett fil-Malti, ippubblikata ftit wara bit-titlu A Study of Aspects in Maltese. Sar lettur fid-Dipartiment tal-Malti fl-1979. Wara s-soppressjoni tal-Fakultà tal-Arti f'Ottubru tal-1980, offrewlu impik fih dan il-Fakultà tal-Edukazzjoni. Kompla jgħallem il-Lingwistika Ġenerali u l-Lingwistika Maltija kemm f'din il-fakultà kif ukoll fil-Fakultà tat-Teoloġija tal-Virtù. Fl-1987 reġgħet waqfet il-Fakultà tal-Arti u reġa' ssieħeb magħha. Kien aġent kap tad-Dipartiment tal-Malti kif ukoll koordinatur tal-kors il-ġdid fil-Lingwistika Ġenerali li waqqaf flimkien ma' xi kollegi. Sar professur assoċjat fl-1988 u serva bħala l-ewwel direttur tal-Istitut il-ġdid tal-Lingwistika, istitut li waqqaf flimkien ma' kollega oħra, il-professur Marja Zoppardi Alexander, oriġinarjament mid-Dipartiment tal-Ingliż. Fl-1992 sar professur u fl-1994 ingħata l-kariga ta' ċermen tal-Istitut tal-Lingwistika, pożizzjoni li żamm sal-2008. Il-professur Albert Borch dejjem emmen bisħieħ fil-kooperazzjoni akkademika u fir-reklutaġġ ta' kollegi ġodda, kemm fid-Dipartiment kif ukoll fl-Istitut, u prova jsaħħaħ direzzjonijiet ġodda fl-istudju tal-Malti. Ikkollabora mal-Prof Zoppardi Alexander fil-qasam tad-Diżibilità Lingwistika u flimkien magħha waqqaf il-kors tal-Bachelor of Science Communication Therapy. Appoġġja wkoll ix-xogħol tagħha ta' pijuniera fil-lingwa tas-sinjali Maltija, li issa hija ddefinita mill-Kostituzzjoni tagħna bħala t-tielet lingwa uffiċjali. Flimkien ma' kollegi oħra, prinċipalment mal-Prof Manuel Mifsud, ħadem fil-qasam tal-ippjanifikar tal-lingwa u ta' semu fil-Bord tal-Malti li ħejja triq għat-tfassil tal-liġi li bija twaqqaf il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti. Ħadem biex jikbdu r-rabtiet kollaborattivi tal-Istitut tal-Lingwistika ma' korpi oħra fih dan l-Università, il-barra mill-qasam tradizzjonali tal-Fakultà tal-Arti. Sforz li eventwalment wassal biex bitmexxija ġdida l-Istitut tal-Lingwistika ikkollabora prinċipalment mad-Dipartiment tal-Intelligenza Artifiċjali biex sar l-Istitut tal-Lingwistika u t-Teknoloġija tal-Lingwa. Kien ukoll iċ-ċermen tal-bordijiet imqabbda mill-Kunsill Nazzjonali tal-Malti li waslu għal riformi ortografiċi deċiżjonijiet 1 u 2. Flimkien ma' kollegi oħra, ħadem biex organizza jew għen fl-organizzazzjoni f'Malta ta' diversi konferenzi u seminars nazzjonali u internazzjonali bħal Bilingualism and Education in Malta 1976, Languages of the Mediterranean 1991, International Experts Meeting on Language Planning in Malta 1992, The Fifth Meeting of the Eurotype Noun Phrase Group, Noun Phrase Structure 1993, Colloquium on Arabic and Maltese, Common Linguistic Issues 1993, The Third International Conference of the Association Internationale de Dialectologie Arabe 1997, The Second Mediterranean Meeting on Morphology
1999. Seminar Nazzjonali dwar il-White Paper Strateġija għal-Lingwa Nazzjonali 2002. Seminar dwar il-Liġi tal-Ilsin Malti 2003. The 6th International Symposium on Processability, Second Language Acquisition and Bilingualism 2006. The 3rd International Conference on Maltese Linguistics 2011. Kien membru ta' Associazzjon Internazzjonal de Dialektoloġi Arab ibbażata Pariġi fi Franza, kif ukoll tal-Għaqda Internazzjonali tal-Lingwistika Maltija ibbażata fi Bremen il-Ġermanja, sa mit-twaqqif tagħhom it-tnejn. Matul is-snin ipparteċipa fil-fuq minn 50 konferenza nazzjonali jew internazzjonali li fihom ippreżenta studji dwar xi aspett partikolari tal-Malti, kemm f'Malta kif ukoll barra, fosthom il-Belġium, Franza, il-Ġorġja, il-Ġermanja, l-Italja, il-Lussemburgu, il-Marokk, il-Polonja, il-Portugal, is-Slovakkja u Spanja. Kien mistieden jagħti lectures fuq il-Malti jew jitkellem fuq ix-xogħol lingwistiku tiegħu fatt ta' istituzzjonijiet fosthom l-Università ta' Salzburg l-Awstrija, l-Università ta' Cambridge u l-Università ta' Leeds l-Ingilterra, it-Tbilisi Institute of Asia and Africa, Tbilisi il-Ġorġja, l-Università ta' Ain Sham il-Kajr l-Eġittu, l-Istitut Nazzjonal de Langue et Civilisation Oriental, Pariġi, l-Università ta' Matej Bell, Banska Bystrica, Slovakkja, l-Istituzzjonijiet Ewropej il-Lussemburgu, l-Università ta' Konstanz il-Ġermanja, id-Dipartiment tal-Kultura Arabija iċ-Ċentru taċ-Ċiviltà Iżlamika Damasku is-Sirja, l-Iskola Filoloġika Superjuri Wrocław fil-Polonja, kif ukoll l-Unité de Recherche sur la Culture, la Communication, les Langues, la Litteratura, les Arts, Oran l-Alġerija. Matul is-snin ħasem fatta programmi kemm fuq ir-radju kif ukoll fuq it-televiżjoni u ġieli kiteb fil-gazzetti dwar kontroversji ta' natura lingwistika. F'kodba b'awturi varji u f'rivisti xjentifiċi speċjalizzati, ippubblika studji dwar aspetti lingwistiċi differenti tal-Malti, kemm waħdu kif ukoll bisħab ma' studjużi oħra Maltin u barranin dwar is-sintassi Maltija, il-morfoloġija u xogħlijiet ta' natura soċjolingwistika. Uħud minn dawn l-istudji ippubblikhom bil-Malti fil-ktieb tiegħu Il-Sienna, Studju Grammatikali tal-1988. Xogħol fundamentali li ppubblika flimkien ma' Marja Zoppardi Alexander fl-1997 kien il-ktieb Maltese fis-serja internazzjonali tad-dar tal-pubblikazzjoni Routledge, Londra u New York. Din hija deskrizzjoni għall-udjenza speċjalizzata tal-komunità tal-lingwisti, tal-fonetika u l-fonoloġija tal-Malti, kif ukoll tal-morfoloġija u tas-sintassi tiegħu. Xogħol importanti ieħor li ppubblika wkoll fl-1997 flimkien ma' Manuel Mifsud huwa l-ktieb fuq l-Għadba tal-Malti, pubblikazzjoni f'serje tal-Kunsill tal-Ewropa li tinkludi lingwi kbar bħal huma l-Ingliż, it-Taljan, il-Franċiż, ir-Russu u oħrajn. Wara 47 sena servizz fih dan l-Università ta' Malta, Albert Borch għadu kemm irtira fl-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena.